Kif kien qal li se jagħmel minkejja il-Partit Nazzjonalista kkundannah għaliex kien qed jippreżenta ruħu bħala kandidat tiegħu meta fil-verità ma kienx, Herman Schiavone baqa' għaddej bil-kampanja personali tiegħu wara li akkumpanja lil Prim Ministru Lorenz Gonzi f'kull post li żar waqt id-dawra li għamel nhar il-Ħadd li għadda f'Marsaxlok, it-tlieta kompla bid-door to door. F'dawn iż-żjarat Herman Schiavone qed jiltaqa' ma' residenti tal-5 distrett li fl-aħħar snin kellhom jiffaċċjaw diversi kwistjonijiet kontroversjali. Fosthom l-estensjoni tal-Power Station f'Dellimara b'sistema li tagħmel użu mill-aktar fuel li jniġġes, l-estensjoni tal-Freeport u l-arroganza tal-Ministru George Policino fil-konfront tas-sajjieda. Madankollu Herman Schiavone li qed jaħdem b'mod qawwi biex wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss ikun qed jirrappreżenta lil dawn ir-residenti fil-Parlament, irrifjuta milli jwieġeb mistoqsijiet li xtaq jagħmillu dan l-istazzjon. Taqt noħodlok xi kummenti għat-televiżjoni u nirrekordjak dwar issues li għandhom li hemm fid-distrett li tkun tikkontesta l-elezzjoni fih. M'għandi l-ebda kumment x'nagħmel, Jonathan, grazzi tal-li ċempilti. Però ma tixtiex ikkummenta fuq ċertu issues li qed jiffaċċjaw kostitwenti, potenzjal kostitwenti tiegħek? M'għandi l-ebda kumment x'ngħaddi. Apparti li ħabbar x'qed jagħmel fil-kampanja personali tiegħu, fuq Facebook Schiavone qed jgħaddi wkoll messaġġi fuq il-kriżi li jinsab fiha l-Gvern. Fosthom li jiġri x'jiġri u se jibqa' jobdi lil Lorenz Gonzi. Sa dan it-tant One News għadu qed jistenna lis segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borġliver jirrispondi għal mistoqsijiet li sarulu dwar id-deċiżjoni li ttieħdet biex Herman Schiavone jkoordina żjara li jagħmel Lorenz Gonzi f'Marsaxlok il-Ħadd li għadda. Dan meta ġimgħa biss qabel, l-istess Partit Nazzjonalista kien qal li kien waqqaf lil Herman Schiavone milli jippreżenta ruħu bħala kandidat fuq id-distrett li jitla' minnu Franco De Bono u saħansitra kkundannah pubblikament tal jagħmel allegazzjonijiet li qatt ma kienu sostanzjati fil-konfront tal-istess De Bono.